il vici Kap Nazjonalista David Aġus għal il-Partit Nazjonalista taħt it-tmexxija ta' Bernard Grek huwa tim maqut. Aġus għal dan waqt l-attività politika li kellu l-Partit Nazjonalista l ħadd li għadda f'ħaż żabbar f'diskors qabel il-kap. Għannu il-Partit Nazjonalista! Team wieħed! Team maqut! Din id-dikjarazzjoni ddominat id-diskors fuq fom ħafna e kif Aġus huwa magħruf bħala wieħed mid-deputati tal-fazzjoni tal-Ex Kap Adrian Delija. Fil-fat fi żmien u l-attakki mill-fazzjoni ex kap Simon Bozuttil, Aġus kien wieħed mid-deputati li ħareċon u għal-delija u spara kem felaħ fuq il-fazzjoni ta' kontriħ. Fost oħrajn kien għalli u ma jistennix li l-min ma jpoġġix fil-grupp tal-preferuti tijaw. Jena ma n nistenna il-min li li forsi ma jitfanix fil-grupp tal-preferuti tijaw. Sorsi ta' news fid-dar ċentrali għalunna kif din id dikjarazzjoni issa jem konferma li David Aġus et jamel minn kollox biex zalva ġildu ma' t-mexxija id-dominata mill fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil. Intant fid-diskors tiegħu Aġus intilef dadija negattiva kontra l-gvern li ġabet maħħa kontrastanti. Fost uħrajn għalli l partit Nazzjonalista et joħroġ bi proposti konkreti. Danu l-Partit Nazzjonalista li et jibqa' joħroġ bi proposti konkreti. Dan minn kelli safti tal-ġematilu, il-Kap Nazjonalista Bernard Grek ftaħar li l-proposti se jżommom sal-elezzjoni. Rritin kun il-li jenni niproponi barra da kollu il-li jenni xtiq imbiddel jen f'dal-pajjiż.